iżjed up close and personal, kif għamlet il-Knisja Kattolika sewwa fi żmien ir-Rinaxximent. Issa ngħidilkom dwar di wkoll mbagħad neqleb fuq il-Mażonerija. Il-Knisja Kattolika hekk għamlet l-istess ħaġa. Kif se tagħmel il-New World Order mhux se rnexxielha, mhux se rnexxielhom dawn l-elit. Mhux se rnexxielhom. Aħna xogħolna li nqajmu lin-nies. Min jaf xi affarijiet twajba u ġenwini u perswas u konvint dwarhom sewwa mhux nara xi ħaġa minn fuq il-Google u mmur imparla fuqha tagħliha. Kunċert fuqha. Kunċert fuqha. Mhux nagħmlu bħas-sistema pappagallizmu. Le, jiena mhux nisma' xi ħaġa u mmur ngħidha. Jien dan li qed ngħid kollu mhux għaddejt minnu kollha studjajtu. Kollu studjajtu da. U naf fiċ-ċert illi dawn huma fis-seħħ u dawn huma affarijiet illi qed jaħdmu kontrina, fiċ-ċert 100% naf. Sewwa? Il-Knisja Kattolika x'għamlet fi din ir-Rinaxximent? Indunat li qed tagħmel żball. Illex wara t-tielet konċilju sewwa fejn kienu involuti mbagħad il-knejjes illi inqataw imma l-Knisja, l-Knejjes Protestanti, sewwa u l-Knejjes Ortodossi, x'għamlet il-Knisja Kattolika? Għalet issa l-battalja ħraxet. Illa li xlan tal-Knisja kien illi teqret b'mod totali il-Kristjani kollha ħalli ma jkollux oppożizzjoni. Niftakru fl-Anabaptists sewwa, niftakru fl-Evanġeliċi u niftakru fil-Katari ġo Franza. Sewwa, ġo Franza fis-seklu 11 fejn il-Knisja kienet organizzat kroċjata biex jeqerdu 33,000 Kristjan, 33,000. Illa li dawn kienu qed imorru kontra d-dottrina u d-dogma Kattolika. X'jiġifieri? Mela x'ma naqbilx miegħek tiġi toqtolni? Hekk il-Knisja, u għadda sal-lum, Għadda sal-lum. Il-Knisja tisfen iż-żifna tagħna għax is-sekk jaqblilha il-Knisja. Għax illum sa ċertu punt hawn ċertu drittijiet. U jekk il-Knisja se taqbiżhom u tkissirhom kif kienet tagħmel qabel tiġi titnejjek minn kulħadd għax kienet suprema u totali fuq kulħadd, sewwa, illum jekk se tagħmel kif kienet tagħmel fi żmien il-Medjuevu. Illum in-nies sa ċertu punt m'għadhomx kif kienu qabel. Illi jibżgħu mill-Knisja illum qas qed jagħtu każ għall-Knisja ta' dawn l-arbanaġiet bir-rispett kollu. Illi jmorru jisimgħu il-quddies qas jafu, qas idea m'għandhom din il-Knisja x'inhi. Għantikom eżempju żgħir. Mela jekk din il-Knisja Kattolika sewwa qabdet skritturi imsejħa Ebrajki sewwa illi dawn l-Ebrajki mbagħad ikkopjaw wholesale minn testi u mitoloġiji pagani. Għamluhom tagħhom sewwa u dawn iffurmaw ir-reliġjon tagħhom. Nibdew minn Abraham, illi kien Sumer, kien pagan. Hemm waqt mal-miġja ta' żmien daw evolvew bil-monoteizmu, bl-Alla wieħed. U dan l-Alla tagħhom sewwa għal ġieħ it-terminu jissejjaħ Jahwe. Dan Jahwe sewwa qablitu l-Knisja Kattolika. Użatu u qalet li dan huwa l-missier u tagħtu ġender ukoll, da raġel raġel, il-missier da. Il-missier għax mhux mara. Le. Għaliex? Għax il-patriarkiżmu sewwa u l-maskiliżmu jirrenja. Mela allura da ma jistax ikun mara dan raġel. Għax ir-raġel jiddomina. Kollox man-made, kollox maħdum breqqa. Ħana sal għall-punt. Din qabdet il-dan l-Alla tal-Ebrajki, sewwa? U fejn ħasset li huwa konvenjenti għalija użatu u pritkat bih u għalmet bih u ħaslet li mħuħ tan-nies bih, imma dan
fit-Torah hemm miktub sewwa, hemm miktub illi dan fis-seba' jum straħ. Is-Sabat straħ. Mela allura dik kienet meqjusa bħala ġurnata qaddisa, bħala ġurnata sakra, għax il-ħallieq straħ. Imma l-Knisja ma ġobiex din id-darba tuża s-sibt, is-Sabat użat il-ħadd għala Sunday, il-ġurnata tax-xemx. Mela xiex warbet li jaħwem f'daqqa waħda u użat l-mitra, l-xemx, di. Dak l-Alla mitoloġiku li jippersonifika x-xemx. Sewwa, il-Rexx Antik jekk kienu jagħmlu. L-elementi naturali kienu jippersonifikawhom. L-Alla tax-xemx, l-Alla tal-qamar, l-Alla tar-riħ, l-Alla tat-tempesta, l-Alla tal-baħar, l-Alla tal-fertilità. Daw ma għandhomx Alla fil-verità, dan huwa kollha biex huma jħossuhom iżjed kif taqbad tgħid ikun hemm iżjed dik ir-relazzjoni ma' xi ħaġa li tirresembla lilhom persuna umana. Allura kienu jippersonifikaw l-elementi naturali. L-antiki jekk kienu jagħmlu kienu jħossuhom iżjed komdi. Issa ċertu punt hija sabiħa din, sewwa. Hija sabiħa. Mhux veru kienu daw, ma kienx hemm l-Alla tal-baħar, mhux veru. La kollha ċoċati. Imma sbieħ. Ma ninsewx imbagħad hemm dak l-aspett l-element tal-alien illi m'għandhomx jaqsmu xejn ma' da. Ovvjament imbagħad l-alieni kienu ħadu dawn il-konnotazzjonijiet l-Alla tal-baħar, l-Alla tem, l-Alla tifhem hemm ħafna affarijiet, dan huwa suġġetti li huma bħala qabuta minsuġa kif brimba meta tinseċ il-qabuta tibda tara tħid l-qabuta b'mod metikolus, b'mod preċiż. Sewwa qed tara ġeometrija li hija sa ċertu punti l-qabuta hija ġeometrija sakra, tibda tara dawk il-ħjuta għaddejjin kollha punti preċiżi tal-bliħ, dan insett qed jagħmlu tal-bliħ ara natura. X'potenz di biċċa brimba ta'. Ara inti bl-intelligenza u bit-technical know-how għandek tagħmilx dik l-qabuta, m'għandekx ċans. U dal-insett illi taqdu taf ġub subajk wieħed qed jagħmel dik il-meravilja u int m'intix kapaċi tifhem illi inti maqbud ġo nasba u ilek maqbud ġo nasba minn du twelidt. Il-Knisja Kattolika fit-tielet konċilju x'għamlet? Qalet mela issa. Minflok inkompli nkun ostili, nuri ostilità ma' dawn issa l-Knejjes Protestanti, issa nibgħatilhom ittri ta' alleanza u ta' sħubija. Għala, ħalli meta daw jirnexxieli nwaqqaħħom fin-nasba tiegħi u niġu viċin nkun nista' nattakkhom minn wara mill-ewwel mhux noqgħod naqsam pajjiż biex nattakkhom, le jkunu miegħi daw. Up close and personal daħlilhom is-sikkina minn wara. Boom! Infatt il-Ġiżwiti hemm sezzjoni Ġiżwita sewwa li dawn jipprattikaw, dawn jiġu brainwashjati bis-sistema tal-ispjonaġġ, sabotaġġ, valeni, infiltrazzjoni. Għas-idejja m'għandkom l-ħwa. Dan fuqet mill-kodba tiegħi Quantum Gnosis tkellimt ħafna dwar kif topera l-Knisja, dwar lejn l-aħħar biċċa, qisu minn nofs sa l-aħħar biċċa mbagħad fi Quantum Gnosis dwar l-Apokalissi, New World Order u Knisja Kattolika u x'inhu jiġri u l-vaċċini u ċ-ċipeb u dawn l-imbarazz kollha. U da bħal Bill Gates meta ħareġ jgħid fit-2015 6 snin wara 6 snin qabel il-Covid ħareġ jgħid ejja nippreparaw għall-pandemija. Da fejn Alla jaf. X'se jiġri 6 snin wara, mhux għax preparati dawn l-affarijiet. Allura jiena mhux għax qtajt, għax jiena bravu, għax dejt insegwi aħbarijiet alternattivi, dejt insegwi studjużi illi dawn huma medda mis-sistema, mis-soċjetà illi jippruvaw joqtluhom għax qed jillikjaw il-verità, bekk inserna f'ċertu affarijiet jien. Għax insegwi netwerk ta' nies illi huma medda mis-sistema. Ma ġibhomx mill-Google imma
Sa ċertu punt anke il-mażonerija nsegwi, għax il-mażonerija jgħidu ħafna affarijiet tajbin b'mod allegoriku, għaliex jitmawulek b'mod allegoriku biex int ma tkunx taf x'inhu ma jgħidu minn nitbin li qed jgħidulek fuq ċikku, imma fil-verità qed jgħidulek fuq Peppu u int m'intix tinduna. L-istess lingwa simbolika tal-Knisja, l-istess eżatt, l-istess ħaġa. Ma ħanaqbeż daqsxejn fuq il-mażonerija li semmejt il-mażonerija issa. Mela, il-ġisem massoniku huwa ġisem kumpless, huwa ġisem sigriet, għal kontrarju dak li jgħidu l-mażuni jgħidulek mhux veru, aħna segreti jaf minna kulħadd. Kif aħna segreti? Din idjotija li jaħbina kulħadd aħna maħniex qed neħbew. Anzi, aħna ngħidu illi aħna mażuni, mhux kulħadd ta' ovvjament, mhux kulħadd hemm politiċi u hemm tobba u hekk illi għal reputazzjoni tagħhom bħala nies illi qegħdin integrati fis-sistema u għandhom karriera li tipprometti sewwa li hija pedimentata f'bażi b'saħħitha, ovvjament mhux se jqogħdu jgħidu dawn, għal jżommu daqsxejn diskret l-affiljanza tagħhom u l-għaqda tagħhom fil-mażonerija. Imma minnhom li joħorġu all out jiftaħru jgħidu jien mażun. Sewwa, jiena kont se nissieħab magħhom infatti mal-mażuni. L-aħħar kont se nissieħab magħhom. Niftakar kien 2016 jew 2017. U se ngħidilkom skużi eżatt għalli ma raġuni li nissieħab magħhom jiena. Mela, jiena bħala persuna nħobb dawn l-affarijiet mistiċi, l-eżoterija u affarijiet li huma misterjużi, nħobb nitteppja ħafna spiritwalità fin-natura eżoterika u dawn l-affarijiet fin-natura tal-bniedem, f'testi allegoriċi u affarijiet hekk. Qed illi waħdi nista' nasal sa ċertu punt biex inkabbar li l-nifsi spiritwalment u konxjament jiena għandi limitu sakemm nista' nasal waħdi. Ma dinni kienet perċezzjoni żbaljata u mbagħad indunajt illi aħna magħmulin b'mod individwali, fiżikament, spiritwalment aħna one. Aħna one imma ma nindunawx għax għandna lebsa individwali kulħadd ukoll jiġġieled kontra xulxin, imma ma nafux illi fil-verità aħna ħaġa waħda għalhekk jgħidulek għalhekk hemm miktub illi aħna maħluqin minn Alla aħna one. Aħna ħaġa waħdanija. Imma din l-istampa kollha tara meta tmut eżatt. Bum, tgħid Alla kemm kont nafex meta kont nilbes dik il-libsa tad-demm u l-laħam. Issa tulejt imma. Meta tmut tgħid issa tulejt. Allura tmur tinħasel il-purgatorju ġo n-nar allegorikament. Sewwa, tmur titnaddaf ħalli terġa' tiġi lura u terġa' tkompli, mhux terġa' tibda terġa' tkompli. Terġa' tkompli. Imma tkompli fuq dak li kont diġà bnejt. Jiġifieri jekk jiena kont qed nagħmel il-kazzati fil-ħajja preċedenti, issa rid noqgħod attent. Inti konxjament tibda tħoss ta' li fil-ħajja ta' wara mbagħad il-konxu tiegħek ikun itqal, is-sensazzjonijiet tiegħek u s-sensi jkunu iżjed ħajjin mill-ħajja ta' qabel. Ira li xint ma kontx konxu fuq ċertu affarijiet fil-ħajja ta' qabel, issa peress li inti għamil dawk l-iżbalji u ngħatajt iċ-ċans ieħor biex inti tkompli tibni, issa se tkun iżjed konxu. Meta ngħidlek konxu mhix se tintabaħ mill-ewwel ta' ma sa tħoss li hemm xi ħaġa bħal meta l-mod tal-kelma. Fil-ħajja ta' qabel inti mitt bis-sigaretti. Issa l-ħajja ta' wara, qed nagħti eżempju ċar biex jifhmu kulħadd sewwa, il-ħajja ta' wara inti inħsilt spiritwalment sewwa minn dawk l-affarijiet, imma il-memorji ta' ħajtek ta' dik il-ħajja preċedenti u ta' ħajja oħra hemm għadhom preservati ġo moħħok. Sewwa, mhux essaċ ġo moħħok, mhux ġo l-konxu illi huwa ovvjament maqut il-moħħ u l-konxu jaħdmu fl-imkien sewwa, imma l-konxu huwa l-higher mind. Mbagħad l-organ huwa il-moħħ, il-brain u l-mind, m'għandhomx jaqsmu xulxin, huma totalment differenti. Inti fil-ħajja ta' wara li jiena tajt biex tikkorreġi lilek innifsek, mela lura issa
Meta sa tintaqa' ma' xi ħadd li se jipprova jqabdek il-vizzju tas-sigaretti jew biex titkessa ħi x'għadek żej biex tipprova timpressjona lit-tfajla u hekk sigaretta fejn titħossok cool kif ġra lejn infatti. Tajt is-sigaretti 12 sena ilu striħajt. Striħajt mill-bowt ovvjament u striħajt il-ġismi straħ minnhom ukoll. Ovvjament ma tarax dan it-tibdil inti tħossu gradwalment imma in the long run tgħid il-lislina aħjar issa, sewwa. Ma kontx nisoli jiena ma kontx naqta' nifsi, imma meta kont mort tagħmel check-up qalt li ħażin jekk inti mhux qed tħoss is-sintomi għax ma tafx fejn qed jaffettwalek, ħsar ma tafx fejn qiegħda. Sewwa, alla qed jien. Tagħmel ħafna sens di, mela sintomi m'għandix. Għandi l-ħsara imma ġismi mhux qed jitini sintomi. Laqgħet nisol, laqgħet naqta' nifsi, mela allura jiena min għalli għal mux qed nagħmel ħsara, mux qed iżabba, qed tagħmel ħafna ħsara ma ġismek mhux qed jorik għalissa, għax mhux l-ġisma mhux kulħadd l-istess. Hawn min għandu sistema mjuna dgħajfa li tibda toreħ mill-ewwel sewwa għax kun qed tiddajjef brata maġla hawn min ikollu sistema mjuna iżjed b'saħħitha minn ta' ħadd ieħor. Allura is-sintomi jdumu biex joħorġu. Ejja hekk beda jiġrili. Għalt li inti ġismek għalt li mhux qed jirrispondi, għalt li mhux qed jorik. Sewwa, u meta qalt li tatni persentaġġ ta' kemm qed impejjeb jiena fis-sena, nsejt kemm kienu ġifieri għax għamilna kalkolazzjoni minn kemm impejjeb kuljum, għamilna daqsxejn matematika sempliċi u kienet tatni ċifra belħitni l-alla qed. Ammont ta' 20,000 tal-blieħ. Insomma. U inti tiġi fil-ħajja ta' wara, inti ovvjament se terġa' taqa' tentazzjoni. Sewwa. Imma din id-darba se tkun iżjed profondament konxu tal-iżbalja l meta tieħu l-ewwel sigarett tibda tħossok li tagħmel xi ħaġa ħażina u dik hija l-ewwel pass lejn id-dawl. Għax qed tqum naqra imma ħafna aspettattivi ta' kif inti se tqum tista' tqum minn aspett ta' ikel tgħidara minn imbarazz se nibda nikol iżjed f'saħħti issa. Politikament minflok noqgħod insegwi l dawn it-tiġġieġ jikdbu sewwa u jaħdmu għal bujietom sewwa u biex jidhru iżjed fuq il-gazzetti għax importanti huma li jkunu fiċ-ċentru tad-dawl sewwa fl-epicenter ta' kollox importantissimo li huma jkunu ċelebritajiet u l-allat tat-tiġġieġ. Sewwa, mela minflok lil dawn intihom importanza, mela jiena ħanat importanza iżjed lil innifsi. Minflok lil dawn it-tiġġieġ il-politiċi li qed jużawni biex isiru sinjuri huma, sewwa, ħanat importanza li nħalli nsaħħaħ lil innifsi biex inkun nista' niġġieled kontra din il-ħakma. Hekk jiġrilek inti meta tmut. Sewwa, ċiklu wara ċiklu tmut titwielet, tmut titwielet, tmut titwielet, tmut titwielet, tmut titwielet. Għaw dawn in-nies li għadhom maħkuma fil-pappagallizmu, fl-ignoranza u fil-bass tas-sistema dawk huma nies illi ma tantx kellhom inkarnazzjonijiet. Sewwa, illi ma tantx kellhom ċikli. Allura għadhom babies, għadhom adolescenti fl-evoluzzjoni spiritwali. Dawn in-nies illi qed iqumu issa kellhom inkarnazzjonijiet mhux ħażin, imma dawk in-nies li jafu eżattament x'inhu jiġri. Dawk ilhom jevolvu, ilhom jinkarnaw għal miljuni ta' snin. L-ewwel bdejna minn alġi, ħaxix tal-baħar, mbagħad evolvejna mill-ewwel dimensjoni issa wasalna t-tielet dimensjoni, jista' jkun li aħna maħniex dawk in-nies illi qed ġewwaw issa qasdu biex jiġu jgħinu biex jiftħu l-influħ tan-nies, ma forsi mhumiex tat-tielet dimensjoni. Forsi huma ta' 5 dimensjoni ma għażlu bejn ħajja oħra li jiġu jgħinu. Libsu l-libsa tat-tielet dimensjoni li huwa sagrifiċċju. Immaġina jiena student tal-università, għamiltu stinkajtu gradwajt sewwa, imma biex ngħin il-ħadd ieħor sa ngħid isma' mela sa kif sa taqbad tgħid se nagħmel dan is-sagrifiċċju, se ninsa dak li tallimt, fis-sens sa ninsa l-achievements tiegħi, daw id-degrees u affarijiet u sagrifiċċju biex ninżel year 6 biex ngħin il-ħadd ieħor. Arax sagrifiċċju dak ma inti wasalt hemm fuq. Sewwa, imma peress li inti persuna benevolenti u m'intix maħkum, mela jinsa nagħmel dak is-sagrifiċċju biex ninżel minn hemm fuq biex ngħin il dawk ta' taħti. Ħafna nies minnhom daw.
li ħafna minnhom qegħdin fostnaw u qed jgħinuna biex nevolvu, biex inqumu, biex niskopru x'inhu jiġri. Sewwa. U grazzi għal dawn in-nies, in-nies qed iqumu joħorġu mid-dlam u jaraw id-dawl, bum u jieħdu xokk. Għas nipretendija li l-gvern qed jagħmlilni, u żgur, il-kontorija qed intifkuha mhux bil-fors. Imma issa qomt, issa taf x'inhu jiġri. Mela. Il-mażunerija jien rrid ningħaqad fil-mażunerija biex ovvjament intejjeb lili nnifsi minn aspettiva spiritwali, minn aspettiva storika, minn aspettiva fejn jitlu ritwali lejn it-tajjeb. Sakemm jiena kont naf bl-element moħbi tal-mażunerija, sa ċertu punt kelli kurzità biex inkun naf x'inhu dan ukoll għax ovvjament għal dawn jgħidulek li huma mhumiex segreti, hemm dak l-element segret simboliku illi qiegħed mistur f'din l-ordni illi ħadd ma jaf bih ħlief in-nies illi huma inizjati fiħdan il-fratellanza. Ta' biss jafu x'inhu huma r-ritwali u x'inhu huma l-meetings u l-boards li jsiru. Aħna żgur li nafu bil-mażuni, x'qatt jaf bihom l-allu. X'biċċa xogħol dik. U tista' tidħol fil-loġġa wkoll. Dawi aħna m'għandniex naħbu hekk jgħidulek m'għandniex naħbu aħna mhux bil-forsi tidħol imma tifhem xejn, tibda tara x'mowx u għajnejn u kompassi u affarijiet. Jiena meta kont mort kelli laqgħa ma' żewġ 33 degree Masons fil-United Grand Lodge of England, sewwa England jew United Britain ġari hekk insomma. Kienet qiegħda fejn jekk jidher li sew qiegħda fejn il-loġġa ta' Malta wkoll, United Grand Lodge of Malta. Edin il-belt. Meta kont mort fit-2016 jew 17 kelli dan il-meeting, sawa kont battilhom email jiena. U da taf kif beda, mela jiena minn dejjem kelli dik il-kilba biex. Mela kemm għamilna, s'issa wasal 35 minuta, madonna liha. Il-nisija ngħid jien li 35 minuta. Kelli dik il-kilba minn dejjem biex insaħħaħ li l-nifsi. U kont qiegħed nara episodju tal-Orient Hardy, għandhom edha l-episodju jismu The Sons of the Desert. U da kienu ġobni ħafna dawn ikunu maqudin ma' fratellanza. Speċi ta' mastonika segreta. U bdejt nara kif jitkellmu f'dawn il-meetings u hekk, ovvjament komedi di kummedja. Imma hemm ċertu realtajiet, hemm topic illi qed itik ċertu hints. Sewa, u stimolani dan kien dal-episodju, għalkemm joġbuni il-perjodu klassiku ta' meta kien hemm il-boom tal-arkeoloġija u hekk dak il-perjodu veru joġobni u nixtieq li nerġa' nixtieq immur dak iż-żmien, sewwa ħalli niskopri l-Malta kif kienet dak iż-żmien. Imma apparti minn dan. Dan l-episodju tal-Offshore kien Sons of the Desert kien stimolani, dak il-ħin stess kien spiċċa l-episodju b'għatt email tħalt infittex fuq Google. U sibt li dawn għandhom website ukoll, ma kontx naf li għandhom website. Imma bdejt infittex u qed tara dawn għandhom website jiena. U battilhom sewwa l-ewwel wieħed li tela tal-loġġa tal-Brittanja battilhom email kont. U dawn aċċettaw li jintaqgħu miegħi. Għamlu li ċertu domandi online insomma, irrispondejthom u għedtilhom li jiena awtur li għandi diversi kotba pubblikati u seba' ħodalam. Għada waċċettaw li jintaqgħu miegħi. U niftakar kien il-ħadd u mort nintaqa' magħhom kienu xi sija ta' wara nofsinhar, l-ewwel dawn kif tidħol għandhom tidħol hekk, mela tidħol għand korritur twil u mbagħad tiddur fuq naħa tax-xelluk u hemm bar fejn daw jissoċjalizzaw isek mort għand il-ħeful wid Birkirkara. Hekk jieħdu bella tej jew jieħdu pinta birra, kafe, insomma, qbadna nitkellmu. U ovvjament kelli ħafna domandi, preparajt ruħien biex nista' nattakkhom ukoll bid-domandi tiegħi moħħi kien se jisplodi kienet opportunità di li nagħmilhom speċi ta' intervista propjament. Jiena mort biex jagħmlu intervista lili biex jaraw lil min se jintegraw magħhom daw sewwa illa li inti min tista' taqbad u tingħaqad magħhom kif seba' ħodalam daw sewwa kif ġifieri faċilment.
Inti mhux se tingħaqad jiġifieri fl-ewwel ġimgħa l-ewwel tagħmel perjodu ta' monitoring, ħansejjaħlu hekk li dawn jimmonitorjawk. Ovvjament tittihom ħafna dettalji minn ħajtek personali, x'taħdem, x'tagħmel, familja tiegħek fejn toqgħod, background, sfond ta' ħajtek u affarijiet. Ovvjament dawn mhux se jaqbdu u jaffilijaw magħhom fl-għam jibdu jkunu jafu minn inti. Għalli ħaġa xierqa. Bdejt ngħidilhom ovvjament minn jien u x'nagħmel u kollox u hekk. U wara li għamlu l-intervista lili, x'inhu l-proċess u kollox, illi wara li huma jħossuhom komdi li jaċċettawk tingħaqad magħhom sewwa li semmew li perjodu ta' 6 xhur, jiġifieri f'dan il-perjodu ta' 6 xhur jiena rrid nifrekwenta l-loġġa. Iżjed ma tifrekwenta, iżjed huma jħossuhom li inti persuna dedikat, li inti persuna motivat, sewwa. Allura jħossuhom iżjed komdi għax huma qed jħolqu familjarità miegħek, qed isiru jafuk iżjed, qed isiru jafu minn inti l-personalità tiegħek, qed isiru jafu minn inti kif taħsibha, x'ideoloġija għandek, sewwa hemm ġew ma tistax titkellem politika, ma tistax titkellem reliġjon, qed tifhem? Ġifieri din hija regola b'mod ġenerali fil-loġoġ kollha mastoniċi. L-intervista bdiet qalu li temmen f'supreme being. Qatlu iva il-wieħed minnhom. U kif kont se ngħidlu qalli le, qalli ma rridx inkun naf, qedlu ħanajdlek jiena, qedlu jiena nemmen fija nnifsi. Qedlu s-supreme being li nemmen fih huwa jiena. Sewwa? Qatlu illa li xina wasal ċertu evoluzzjoni, naf x'inhu jiġri, naf x'inhi l-ħajja, jiġifieri, naf x'tinvolvi din il-ħajja u aħna minn aħna fil-verità u għax qegħdin hawn. Jiena m'iniex dik il-tip ta' persuna medjokra illi naħseb illi jiena qomta illi nemmen f'dik ir-rota tas-sistema li inti qed tgħix din it-tip ta' ħajja li tqum filgħodu, ħadd shower jew ħsilt wiċċek u biss titfal u biss il-mara, ħadd naq breakfast pum terta' x-xogħol. Ġejt lura, komplejt tiġġieled mal-ħajja ta' filgħaxija, tgħinna għall-mara tagħmel hekk, tagħmel u mbagħad sitt l-aħħar sija quddiem it-television hekk. Dik it-tip ta' ħajja illi din is-sistema darrietna prattikament u evidentement sewwa. Qatlu jiena mhux hekk, qatlu jiena persuna illi f'ħajti rrid nagħmel dawk l-affarijiet illi jistimolawni, illi jeċċitawni, illi jorgażmawni, illi jtuni pjaċir kbir. Jien dawn infittex u dawn inħares. Jiena ma rridx insaħħaħ li l-nifsi billi ma nsib xogħol sewwa li se jqallani ħafna flus imma mbagħad qisni lid-disprat u l-indannat fih li. Jiena dak li nagħmel inħobb nagħmlu għax itini pjaċir. Sewwa. Inħobb nagħmlu għax itini pjaċir. U bażikament qas biss inħossni qed naħdem. Inħossni qed nieħu bażjen, inħossni qed nagħmel hobby. Għax jiena x-xogħol tal-mastru daxxa jogħġobni, jiena issa mhux mastru daxxa, l-artiġan, affarijiet artistiċi, għamara artistika naħdem, sewwa fejn hemm ħafna jsejħulu n-nies dan kollu xogħol xogħol tal-idejn u xogħol tat-torn u affarijiet hekk li jiena li dan mix-xogħol. Sewwa, imma sa ċertu punt idawwar li r-rota ekonomika tiegħi. U jiena dak it-tip ta' bniedem inħares lejn il-ħajja kif verament hi. Qatlu jiena l-alla tiegħi huwa Kevin, jien. Dak li sem li tawni ommi u missieri f'din il-ħajja. Okej, għalu li daw. Nimmaġina ovvjament li jafuhom dawn affarijiet. Jilagħbuha tal-boloħ kif pruvaw jilagħbuha miegħi tal-boloħ. Imma ma rnexxilhomx, għalu da mhux sa nbellaw l-roż bil-labra. Infatti meta morna fit-tempju fuq mbagħad sewwa, it-tempju kien maqsum f'żewġ sezzjonijiet. Mela dan it-tempju sewwa, dan it-tempju. Issa għandek minn hawn saw chamber daqshekk. U mbagħad minn hawn saw chamber ieħor, mela maqsum fi tnejn. U fin-nofs li jaqsam daw iż-żewġ tikmamar kien hemm portiera sewda. U x'kien tħallġu dan it-tempju jiena?
maħkum dak il-kulur ċelest ta' smewiet, jissimbolizza smewiet u x-xemx u l-għajn u ħafna minn daw is-simboli. Jena bdejt nifhimha wara. Li ma fimx dik il-portiera s-sewda li taqsam kienet magħluqa, kienet miftuħa. Imma sa ċertu punt daqqit li żewġ teqniepen, illa għaliex sa ċertu punt ħassejt li naf x'inhija is-simboliżmu ta' din il-portiera u jiena saqsejthom il dawn iż-żewġ magħżuni għedtilhom din il-portiera x'inhi tan-nofs hemm xi innaf hemm xi tip ta' spjegazzjoni għal xiex din il-portiera qiegħda hemm. U ma qalu li hemm 3 interpretazzjonijiet daw. U jiena għedtilhom nista' ngħidilkom tiegħi daw. Kif bdejt nara wiċċhom kien daqsxejn sorpriż xi għedtilhom nista' ngħidilkom tiegħi daw diġà saru jafu meta konna fil-bar isfilet nieħdu drink illi jiena persuna intiża f'ċertu affarijiet. Allura fuq komplejt intihom. Għattilhom mela għattilhom din għalkemm tidher sala waħda dan huma żewġ tikmamar. Għandek l-inner chamber u l-outer chamber. Għattilhom dan qed jissimbolizza l-moħħ tal-bniedem. Għattilhom infatti meta Mosè ingħata l-istruzzjonijiet minn Alla biex jibni t-tempju, Alla tibnix it-tempju bl-għodda għax inkella you will besmirch the work Alla ġifieri. Ġifieri inti tfotti x-xogħol. Mela allura inti kif tista' tibni tempju mingħajr għodda u mingħajr materjal fiżiku? Għaliex ovvjament l-allegorija kienet fil-veru sens tal-kelma qed titkellem mhux dwar tempju tal-ġebel materjali imma dwar it-tempju. Mela dawk iż-żewġ tikmamar li qegħdin combined sewwa f'sala waħda. Dawk huma dan. Dik is-sala, it-tempju tal-Mażuni isimgħu di importanti. Mela dawn il-Mażuni x'qed jagħmlu? Qed joperaw fil-higher mind għaliex it-tempju jissimbolizza il-moħħ. Jiena dejjem intikom naqra. Ħalli intkom tibdew tifhmu ma ntikomx ħafna affarijiet żaqqa. Diġà għamilt videos oħra dwar il-higher mind u l-kroċifissjoni u 33 sena u l-ispina u l-meditazzjoni u s-sacred oil u dawn l-affarijiet sewwa. Issa hawnhekk se nagħtikom xi ħaġa oħra. Dawn il-Mażuni mela fit-tempju joperaw fil-higher mind sewwa, fil-konxu suprem. Il-tempju infatti dak li jissimbolizza u għatlu mela sa ngħidilkom eżatt x'jien qatt naħseb minn dawn iż-żewġ tikmamar. Għatlu mela il-kamra żgħira hija l-Holy of Holies. Sewwa? U l-kamra ta' barra hija l-Holy Place. U fil-Bibja, fit-Testament l-Antik, fit-Torah, sewwa, insibu minn għalija fil-ktieb tan-Numri jekk min isir żball jew fil-Levitikus.